Illum se nkunu għadin niddiskutu suġġett importanti ħafna, il-puplesiji, forsi taraw anka fuq ix-xandir nazzjonali promozzjonijiet li jagħmel id-Dipartiment tas-Saħħa u miegħi għandi lil-Amy Lomax li hija practice nurse maffukata fuq il-puplesiji. L-ewwel qed nirringrazzjak illi ġejt hawnhekk, konna qed niddiskutu diversi każijiet tal-puplesiji u xi ħaġa li l-qatni tajt illi ħafna mill-pazjenti iħossu s-sintomi jissuspettaw u ma jiġux l-isptar. Hija komuni ħafna, l ħaġa napprezza ħafna l-istudentni. Grazzi li ġejt. Hija komuni ħafna, ġifieri mhux qed ngħidu Malta biss hija fl-Ewropa, però f'Malta m'għandniex ikollna daw il-problemi kbar għax il-pajjiż huwa żgħir. Il-pazjenti ma jiġux għax barra tista' tifhem li l-post huwa kbir. Allura sakemm jaslu l-pazjenti jaf jieħu naqra iktar ħin. Però Malta dan il-problema li aħna għandna l-bot m'għandniex. Ġifieri l-isptar wieħed u jiflaħ għal kulħadd u iktar ma jiġu malaj il-pazjenti iktar għandhom ċans li jieħdu trattament. Dan it-trattament intuħ f'4 sigħat u nofs, allura aħna minn meta jaqbdek sakemm li jieħu trattament huwa sa 4 sigħat u nofs, allura nkunu rriduhom jiġu malajr. Imma kif qed sew inti, il-pazjenti ma jiġux, Ġifieri di qed tajda li x'imbagħad meta jkun jiġu 4 sigħin wara. U x'ikun ġara wara 4 sigħin? Wara 4 sigħin l-istroke ikun stabbilixxa ruħu ġol moħħ il-ħsara li kun għamlet tkun għamlitha. Aħna l-lantana huwa li nirrivertjaw, li nneħħuh dak il-ħsara, li nċekknuha. U l-stroke jiġi biss minn blood clot fil-moħħ, spjega li ftit. Mela, l-ewwel ħaġa, l-stroke dejjem meta ngħidu stroke qed ngħidu puplesija u stroke bl-Ingliż li jiġri fil-moħħ. Għal xi raġuni jew oħra, is-sistema tad-dem tiegħek ħa tieqaf. Issa jista' tieqaf billi jkollok klott li huwa trombus. Okay? Oqda ta' dem bil-Malti. Jew inkella nixxija ta' dem, hemorrhagic stroke. Iġifieri li d-dem li tant kien irqiq jew għal xi raġuni infaqat l-arterja jew il-vina u inti beda jillikja id-dem. Tajjeb, ġifieri hemm żewġ tipi ta' strokes. Dawk li huma hemorrhagic strokes nittrattawhom b'sapport. Nissapportjaw li forsi nirrivertjaw it-treatment li qed jieħu ġifieri jkun qed jieħu wisq treatment li jkun qed iraqqa id-dem, jew inkella il-klott jew inneħħuha physically, jiġifieri jidħol it-tabib, il-neuroradiologist, jidħol mill-groin u jneħħiha physically, jew inkella natuk trattament vera qawwi biex inħolluha, biex kemm jista' jkun il-ħsara nagħmluha limitata, żgħira. Huwa possibbli li tiġi mfejjaq jekk ikollok puplesija jew le, jew jekk tik waħda xi attakk qawwi tispiċċa b'diżabilità. Aħna jkollna bejn wieħed u ieħor xi 650-700 fis-sena. Okay? 80% tagħhom nibagħtuhom id-dar normali. Alla jbierek. Ġifieri l-outcome huwa tajjeb ħafna. Però għandna persentaġġ ta' nies li nistgħu nagħmlu iktar magħhom kieku jiġu malajr, kieku jiġu fil-pront. X'inhu huma s-sintomi li tħoss biex wieħed ma jibżax jieħu azzjoni x'aħjar jekk milli tiġi kar? Ara aħjar tiġi l-isptar għal xejn milli ma tiġix. Imma x'inhuma s-sinjali inkwetanti li inti tajt isma' ma sax nistenna, aħjar naqbad ummur l-isptar. L-ewwel ħaġa dan jiġu f'daqqa, mhux ftit sejjer lura, jiġu f'daqqa waħda kont iżomm il-furketta f'daqqa waħda waqatlek, jiġifieri s-saħħa f'idek telqet f'daqqa waħda. F'daqqa waħda jiena u inti qed nitkellmu qed nitħattu u f'daqqa waħda tismani nitkellem mhux ċar jew inkella ma nagħmel sens jew inkella ħsejjes jew inkella tibda tinduna li qed tgħid li jiena m'iniex nirreġistraw, m'iniex nifhem. It-tieni ċavetta u ngħidlek dix sa nagħmel biha, ma nkunx naf l-attitudni tiegħi tinbidel kompletament, imma tiġri f'daqqa waħda. F'daqqa waħda nkun miexja u ma nistax nimxi sew, nitlef is-saħħa minn naħa ta' saqajja. Ġeneralment tkun fuq naħa waħda. Mhux qed ngħidlek laqgħat ma ġrat fil-ġiex naħat, imma ġeneralment l-iktar każijiet komuni huma li jkunu fuq naħa waħda. Ġifieri f'daqqa waħda f'daqqa waħda, inti titlef is-saħħa jew titlef tħoss nofs ġismek xi ħaġa minna, xi ħaġa mhix tajba, jew idek u sieqek, jew id-diskors, jew iċ-ċekkjiet hawnhekk, jew feeling ta' numbness ma' jdejk. F'daqqa waħda ma tiġri. Għaliex wieħed jisofri minn puplesija, x'huma l-akbar fatturi li jwassal għalih? Mela, l-iktar ħaġa li tinkwetana huwa zokkor u pressjoni għolja. Tajjeb ħafna nies ma jkunux jafu li għandhom il-pressjoni għolja u jgħidula silent killer għax inti ma tiċċekkjaħiex il-pressjoni, ma tindunax li għandek il-pressjoni għolja u jisek dejjem għandek ħafna pressure ġol-vini u l-arterji tiegħek. Allura b'dik il-pressure kontinwa, il-vini u l-arterji tiegħek jibdew jimirdu.
Allura, ħabba fek, inti ma jkollok sistema ta' ċirkolazzjoni tajba fil-moħ u jtik klot pulpelsija. Tajib, jista' jkun it-sokkor. Jekk it-sokkor ikun għoli għal ħafna żmien u ma jkunx ikkontrollat, ħajkun jisu aċidus. Allura, inti qed iddawwar għaċtu ma' ġismek, mela l-vini u l-arterji tiegħek qed imorru għallar. Il-kolesterol jagħmel lejer mal-vini u l-arterji, allura jidiequ minnhom infushom. Allura il-kolesterol għoli wkoll jista' jwassal għall-apoplesija. Il-fatt li tkun raġel għandek iktar ċans milli tkun mara. Għaliex? Il-fizjoloġikil ta' raġel għandu iktar ċans, iktar ma jgħaddi żmien, iktar minn mara, ġifieri narawha iktar predominanti l-apoplesija fuq. Qabel konna ngħidu għax ipejpu. Imma għadda żmien kemm in-nisa u kemm l-irġiel. X'inhu huma l-akbar affarijiet li jekk wieħed qed jagħmilhom bħal semmejt it-tipjib? It-tipjib, natqas waħda mill-affarijiet 80% tal-pazjenti tagħna jpejpu. Jiġifieri kieku aħna waqfu s-sigaretti, il-4 minn 5 jistgħu jevitaw li jkollhom apoplesija. 4 minn 5, hemm wieħed minnhom ma jistax jevita għax hija genetically u hija predisposed u inti once li qed tixjih bil-fuq għandek ċans li taqbdek apoplesija, ġifieri dik ma nistax tevita, ma nistax indawwar iż-żmien u jien niġi żgħira bil-fors irid nixjih. Imma daw l-4 nistgħu nevitaw li jaqbad apoplesija ta' 50, imma jaqbdek apoplesija ta' 70. U jekk inti żomm ruħek f'saħħtek, jekk tiċċaqlaq, tagħmel l-eżerċizzju, tikol tajjeb, iċ-ċans li tirkupra huwa aktar. Qed tifhem jiġifieri kollox jgħin il-fatt li inti tkun healthy, il-fatt li tikol ħafna affarijiet tal-art, jiġifieri xejjex u frott u mhux ippakjati, nixorbu ħafna. U l-istress. L-istress jkun fattur ukoll. Ħanejlek. Jekk inti bl-istress tagħmel id-diarea, mhux se jaqbdek apoplesija. Sewa ġifieri jekk inti tkun stressjat u nkollu tagħmel id-diarea x'inti meta jkollok istress dak mhux se jaqbdek apoplesija. Imma jekk inti bl-istress dejjem għandek il-pressjoni għolja, hekk iva, l-istress ħajqabdek apoplesija, però l-istress minnu nnifsu mhux se jqabdek. Il-fatt li tkun pożittiv dejjem jgħin. Jiġifieri aħna naraw pazjent li huwa pożittiv u pazjent huwa negattiv, tara li l-pożittiv dejjem imur aħjar mill-negattiv. Bħala practice nurse ffukata fuq il-apoplesiji, x'inhu xogħolok eżatt u kemm ilek f'din il-professjoni? Mela jien inni practice nurse mid-2016, għal-bidu kont nkun ħafna fis-sala, imissa għamlunna sala adattata għalija, għandna id-nurses adattati, ġifieri issa għandna stroke ward. Il-stroke ward, ġifieri minnu għandna din l-stroke ward, l-affarijiet fuqi improvjaw ħafna għax għandna nurses iffukati għalfija, bit-charge nurse vera għandha qalba u vera tixtieq li l-affarijiet jimprovjaw. Issa dal-aħħar jiena qed nifoka ħafna fuq dawk il-pazjenti li jmorru d-dar, tajjeb, unġibuhom wara 3 xhur. Daw il-pazjenti li jmorru tajjeb, nibatuhom id-dar wara 3 xhur jiena nerġa' narhom, niċċekkjalhom id-dem, niċċekkjalhom il-pressjoni, nara naqax qed jieħdu pirmli għax jista' jkun li sometimes things lost in translation u jieħdu pinnoli differenti, mhux suppost joħduhom jew joħduhom ħażin, niċċekkjaw jekk il-pinnoli u x'qed jaħdmu jew le, il-kolesterol u x'qed jinżel jew le, niċċekkjalhom naqal pressjoni, nerġa' nfehmhom li l-pressjoni hija importanti x'inti dik il-ġimgħa li inti taqbdek stroke tkun imħawwad ħafna. Allura meta tiġi wara 3 xhur, tista' toqgħod tgħidli naqra dak it-3 xhur kif għaddejthom, xi ġralek, kif nista' ngħinek. Naraw jekk għadhomx bżonn imorru fizjoterapi jew l-OT, fil-każ nerġgħu napplikaw. Ġifieri kemm taħdmu ma' branċi oħrajn. Il-tim tagħna huwa kbir ħafna, qed isir ħafna additions, jiġifieri qed nżidu, jiġifieri qabel kellna 2 issa qed nippruvaw ikollna 3 mill-fiżjos, jiġifieri aħna vera is-servizz qed nippruvaw nimpruvjaw u qed nippruvaw kemm jista' jkun inġibu riżorsi lejna. Kif wasalna lejn l-aħħar għax l-ewwel nett proset għax tidher għandek passjoni kbira fil-professjoni tiegħek u proset, x'inhu l-messaġġ tiegħek għall-prevenzjoni biex wieħed joqgħod attent u jieħu ħsieb u jekk ikollu xi sinjal jiġri lejn l-isptar. Mela, tajjeb ħafna li darba f'sena niċċekkjaw nieħdu d-demm, tajjeb nifqu pejpu, nagħmlu l-eżerċizzju, niċċekkjaw naqra qalbna, darba f'sena tajjeb li nieħdu l-pressjoni, niċċekkjaw nagħmlu ECG, induru dawra nagħmlu check-up. Tajjeb li ngħixu ħajja healthy, niċċaqalqu, nixorbu ħafna ilma, nixorbu ħafna affarijiet tal-art, ngħidilhom jiena mhux ippakjati, kemm jista' jkun ħaxix u frott frisk u ħut u laħam frisk, l-affarijiet li jiskadu wara jumejn 3 ijiem huma l-aħjar affarijiet għax huma m'għandhomx preservatives. U jekk għandek is-sintomi f'daqqa waħda kellek nuqqas ta' saħħa f'wiċċek, f'idejk, fid-diskors, f'saqajk, ejja mal-ewwel l-isptar aħjar tiġi għal xejn milli ma tiġix u titlef iċ-ċans li intuk it-treatment.
Proset dik kienet Amy Lomax li hija practice nurse iffukata fuq il-puplesija smajtuha tajt ħafna messaġġi importanti fosthom li jekk tħossxi sintomi, tħossxi sinjali tibżax aħjar tmur l-isptar u tieħu azzjoni milli mbagħad ikun tard wisq. Grazzi li segwejtuna.